A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Talba tagħna dalodu fil-qudisa se tkun mulej għallimna nitolbu. Ejja issa nitlu fil-preżenza ta' Alla li jħobbna, nirringrazzjaw ta' dak kollu jagħmel magħna, talbu l-bżonnijiet tagħna u taħutna l-bnedmin, imma nibdew l-qudiesa billi nitolbuh iħenna lina u jaħfrilna. Ħenna lina mulej għax nibna kontra tiegħek u lina mulej it-tiba tiegħek, salvazzjoni tiegħek għatina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, insawwabt id-don tal-imħabba
fil-qlub tal-fidili tiegħek billi tajthom il-grazzja tal-Ispiritu Santu. Saħħaħ firħu l-ġisem li qrabatna u l-ħbibna li għalihom qegħdin nitolbu ħnina tiegħek biex iħobbuk bil-qawwa kollha tagħhom u b'qalbhom kollha jagħmlu biss dak li jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostlu lil Galatin. Ħuti, wara 14-il sena mill-ewwel żjara tiegħi, erġajt lajt Ġerusalemm flimkien ma' Barnaba u ħadd miegħi lil Titu wkoll. Tlajt hemmhekk wara li kelli revelazzjoni u jiena qatt qudiemhom lil mexxejja ewlenin waħedhom u warejthom il-Vanġelu li qiegħed inxandar fost il-ġnus biex ma nkunx ġrejt jew qiegħed niġri għal xejn. Anzi, għal kontrarju, meta raw li lili kien fdat ix-xandir tal-Evanġelu fost il-ġentili bħalma kien lil Pietru fost il-Lut, għax dak li ħadem Pietru u għamlu apostlu għal fost il-Lut, ħadem ukoll bija għal fost il-ġentili. Meta għarfu l-grazzja li kienet mogħtija lili, ġagbu Kefa u Ġwanni li kienu meqjusin bħala l-kolonni, taw lili u lil Barnaba li t-leminija tagħhom b'sinjal ta' għaqda ta' bejnietna biex aħna naħdmu fost il-ġentili u huma fost il-Lut. Talbuna biss li min-naħa tagħna nibqgħu niftakru fil-fqar, ħaġa li fittixt nagħmilha minn qalbi. Meta Kefa ġie Antiokkja, jien waqaftlu f'wiċċu għax kellu tort, għax qabel ma waslu xi wħud minn ġagbu u kien qiegħed jiekol mal-ġentili. Iżda mbagħad lil dawn beda jaħrabhom u jwarrab minnhom meta waslu dawk, għax beża mill-Lut. L-Lut l-oħra bdew jimxu buċuħ bħalu u saħansitra Barnaba ħalla ruħu jittajjar magħhom b'furi bħaġa boħra. Imma meta rajt li ma kinux mixja sewwa skont il-verità tal-Vanġelu, jiena qatt lil Kefa quddiem kulħadd. Jekk inti li jintludi qed iġġib ruħek bħal-ġentili u mhux taludi li inti, kif qiegħed tiġġiegħel lill-ġentili iġibu ruhom tal-Lut? Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr l-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej kollu tiba u fedeltà flimkien. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Ħenna li ja Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħi l-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jinnerfa ruħi flimkien. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Għax inti Sidi twajjeb u taħfer, kollok tiba l-kun min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' il-leħen tal-ilfieq tiegħi flimkien. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jsebħu ismek Sidi, għax kbir inti u l-mejjel tal-għaġeb tagħmel, inti waħdek Alla flimkien. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Tom irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom u li adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej magħkom. Koll. Qari mill-Evanġelium għaddes skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb,
u għet mid-disċipli tiegħu għallu, mulej, għallimna nitolbu, bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-disċipli tiegħu. Għalilhom, ma titolbu għejdu, Missier, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ħobżna ta' kuljum għatina llum, u aħfirna dnubietna, għax aħna wkoll naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lila Kristu. Fis-27 ta' Settembru mietet attriċi kbira. Ħadmet f'Harry Potter bħala Profs McGonagall, ħadmet f'Downton Abbey bħala Dowager Lady Grantham u ħadmet Lady in the Van u ħafna ma nafx jekk indunajtu x'għal min qed ngħid. Indunajtu? Qed ngħidu għal dejjem Maggie Smith. U għalfejn bdejt biha? Għax San Pawl missierna obdija. Għax jew waħda mis-sayings li kienet tgħid kienet qalet speak your mind even if your voice shakes. Pawlu kellu l-kuraġġ jaffronta l-Pietru fejn ma qabilx miegħu. U kultant irridu niġu aħna f'sitwazzjonijiet hekk li b'rispett b'imħabba imma kultant broda fleħinna ngħidu dak li hu sewwa u veru. Ma nafx hekk tiftakrux meta miet Aldo Moro, San Paolo VI għamillu l-funeral. U fl-omelija qal mulej, tlabnik u ma smajtniex. U kellu rgħoda kbira fleħnu. U l-mulej illum qed jgħallimna kif nitolbu. Nitolbu lej il-missier tagħna, il-missierna mhux biss hija talba fi anfisha, imma hija mod kif tgħix, hija mod kif titlob. Hemm relazzjoni bejna u bejn il-missier, allura nistgħu nkellmuh biċċna fil-qudiem b'sinċerità, determinazzjoni. Hija jekk inti rrabjata għal Alla, għajdlu mulej jiena rrabjata għalik kif il-qassisin jgħidulna li inti tħobbni u mitli t-tifel. Kif inti tajt qassisin jgħidulna li inti tħobbni u mrat. Titkellmu ċaru tont bħal meta tkellem, xogħod jaħsbu li jidawa. Ġesu fuq is-salib x'għamel? Alla tiegħi, għaliex tlaqtni, tista' ma x'dawwa dik. Imma mbagħad l-aħħar kelma kienet missier nerħi ruħi f'idejk. U l-istess aħna wara li nkunu għednir dak li għandna fuq l-istonku kont qed ngħid, ma nafx permessa fil-Kurja tgħidha di, ma taqlaħħa mill-istonku fl-aħħar tgħidlu mulej ma ħanejdlek f'idejk għax inti missieri. U jiena nqaddes ismek, nur il-kobor tiegħek narfu fil-qdusija u l-erf tiegħek. U nixtieq li s-saltna tiegħek tasal. Nixtieq li bħalma nħobbu aħna iħobbu anke nies oħrajn. Il-famuż motto tal-mużew mhux li kien il-kelma tiegħek tasal satru fl-art. U mbagħad naqbżu fuq il-ħobżna hija għaddejjem momenti bħalissa fejn qisna ngħaddu minn ajru. Ma nix nambuħ l-Alla, aħna x'nambuħ fuq kollox, mhux għaddejjin minn ajru. Imma għandna bżonn lill-Alla. U fil-ħobżna hekk qed ngħidulu, mulej, jien għandi bżonnok. Għandi bżonn in-nutriment tiegħek, għandi bżonn is-stone stand tiegħek, għandi bżonnok. Naħseb li m'għandi bżonnok,
naħseb li ngħaddi minn ajrek, ma kemm immurant it-tabib, u kemm xoftu, waħdik, u jgħid li father hi. Mbagħad. Però mhux biss li konna aħna niklu, imma li naqsmu wkoll mal-oħrajn, ma' tant nies. Mhux biss forsi l-ħobbs materjali, imma anke d-bissima tagħna, l-imħabba tagħna. U mbagħad ittina responsabilità li mhix żgħira kbira, aħfrilna bħalma naħfru. Jekk jiena nemmen li Alla jaħfirli, żgur li bil-fors irrid issir bidla fija u naħfer lill-oħrajn. U tafu l-min l-iktar diffiċli biex taħfer? Tafu l-min? Lilna nfusna. Lilna nfusna. Hemm min ma ħafirx ġnubiet għax darba marret tixtri u tagħta l-flus biex tixxi l-konserva u xrat il-ħelu tas-solt erba' u għaltilha ma tlift il-flus. U bagħad tixxi ħdin tħoss dak ir-remors. Speak your mind even if your voice shakes. Hija kultant nħossuna intimidati, veru. Kultant nħossuna jisna leħinna fid-deżert, veru. Imma jew nemmnu u nifmu li aħna qegħdin fit-tajjeb u fis-sew. Għabban responsabilta oħra, nagħlaq sentenza oħra bdejt ta' Dame Maggie Smith u se nagħlaq ta' Gandhi. Be the change you want to see in the world. Tox tgħid għax dak missu jagħmelek u dik missa tagħmelek le. Ejt jiena qed inkun il-bidla li nixtieq fid-dinja. Jew issa nresqu talbit tagħna quddiem il-mulej. Tolbuk mulej l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek, speċjalment għal dawk miġburin fis-sinodu, biex int mulej tgħinhom biex jimxu skont il-kelma tiegħek, għax huma wkoll bnedmin jista' jkollhom rashom jibsa wkoll. Muliftilhom qalbhom u moħħhom għalik, nitolbu. Isma' mulej it-talba ta' wliedek. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li jaħdmu f'dal post fil-kurja, mill-arċisqof sa kulħadd, tihom dak kull għandhom bżonn bħalissa firħu l-ġisem, nitolbu. Isma' mulej it-talba ta' wliedek. Nitolbuk mulej ukoll biex tagħtina ħafna vokazzjonijiet kemm saċerdotali u reliġjużi, nitolbu. Isma' mulej it-talba ta' wliedek. Mulej nitolbuk biex dejjem infittxuk b'qalbna kollha u nfittxu li ngħinu l-ħutna mħabba fik, nitolbu. Isma' mulej it-talba ta' wliedek. Nagħmlu xi talba f'qalbna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tabajna l-mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Mulej waqt ningrazzjak ta' dak kollu tagħmel magħna, inti taf il-bżonnijiet tagħna iktar mis ngħidulhomlok aħna, għal talbis l-għajnuna li qatt ma ninsew li għandna bżonnok, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ħen mulej għal qrabatna u għal ħbibna li għalihom qed noffrulek is-sagrifiċċju ta' tifħir biex permessa daw il-mister qaddisa jgħalaw il-grazzja tal-barka tiegħek, jisbu l-grata lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa. U xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat il-kol ferħana ifaħruk is-smewiet mas-serafin l-qawwiet tas-sema flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewt l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ori tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ori tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandu bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennew kemm tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sina Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr xerbuk tilqana quddiemek biex naqduk. Biċċa kontan nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-kleru u mal-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Mqaddsa u Malla Marija, mar-raġel ta' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Kalċidonju u l-qaddisin kollha li xorbiberija tiegħek san bidu tad-dinja għamlu magħhom faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Wissa maqlim mill-Ispirtu Santu nkellmu l-Missier bil-kliem li Ġesu illum għoġbu jgħallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun titinti kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر من ħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħna nagħtijak il-paċi fi żmienna. Biex ikun ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejnu l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apposti tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, taħarsin il-fidi ta' knisja tiegħek. Għatija stimulaqda trid fiha tgħixu s-salt għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla. Dalu jinneħħi d-nubiet tad-dinja fin dak mistiedna tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt-saqf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tiegħek, nitolbu rabatna u għall-ħbiebna li magħhom interbatna fir-rabta tal-imħabba, aħfirhom dnubiethom, mexxihom farraġhom dejjem f'din il-ħajja, x'ilkoll naqduk qalb waħda bejnietna, jistgħu niġu ngawduk flimkien fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Qabel intemmu x-xandira tal-lum ninformakom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2025. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskruttura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-dati tal-Festiv Malta Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel fuq 25906208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar.
Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlessilna qaf magħna, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna kbir talina li tkun ibrejja bħalna. U Ġesu tiegħek fin għadnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna rkoll speċjal minn dawk jekk għandhom bżonn ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-misterju tal-glorja li tasina Ġesu Kristu għam b'bejn l-wied. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kun tidint kif issemmek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak twet għalina u tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna d-dubitna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna rkoll speċjal minn dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja u tisina Ġesu Kristu tal-assema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li saltnatek kun inti kif issemmek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum,
aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twiet għalina u li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek f'na dnubietna, aħlissa min-nar tal-infern. U l-ġenna li ruħ kollha speċjalment dawk li aktar bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tliet missjoni tal-glorja meta sina Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li saltnatek kont inti kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna li kisma talb tagħna, Ġesu li tweled għalina li tkun bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna d-nubietna ħlissa min-nar tal-infern u ġenru rokka speċjal minn dak li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja Santa Marija ġiet imtela s-sema bir-Ruħu l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek ġi saltna dak kun inti fis-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna għalik jisma talb tagħna Ġesu li tweled għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek aħfirna d-nubietna issa min-nar tal-infern u ġenru rokka speċjal minn dak li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-aħħar misterju minn tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek li saltnatek kun inti fis-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirki inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twelid tal-linja u tkun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħek fina dubitna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenru rekkol speċjal minn dawk li għandhom bżonn aħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om taħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna, slima lik. Lek li ngħidu li xaħna t-turufnati u li teva, lek nitniedu għal nibku norfu f'dan l-bit ta' dmuħ. Ejja mmela f'kata tagħna, dawlejn dawk lajnin tiegħek u taħnina. U jina dartu f'nament il-Ġesu, fat-timbrek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missira inti fis-smawiet jitqaddes ismek, ġi sartnatek kull inti kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denji, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija mulej miegħek, berk inti fost in-nisa, berk il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u mulejhom sir ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, isruma fis-slim, amen. mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibnalla fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, Imazza Marija, itlob għalina, Imazza Alla, itlob għalina, Imazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om il-ħnina, itlob għalina, Om ta' grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob Om għalina, li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li stoqli mħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parid it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tistoq kull qima, itlob għalina, xebba tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-feħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbi, itlob għalina, farax tal-immigranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajno tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talet neħindu bit-tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talet neħindu bit-tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talet neħindu bit-tad-dinja, ħenna lina, tlapalina qaddisa Alla, biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu, għatlina għaddija tiegħek mulej nitolbu kien gawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ il-ġisem
L-interċessjoni tal-imqazza glorjuża dejjem Verġini Marija, kunu meħlusin mid-dweqta issa ngawdu lejn ta' dejjem bi Kristus Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnu għatana kont għal-ħazin u t-nassis tad-demonju. Raznu għalla nitolbuk bil-ħerqa, inti laqwa fost il-teja tas-sema, itfa bil-qawa tala fl-iħ tal-infern l-xitan, l-spiritu zina kolli ġeraw fid-dinja tal-fin tal-elwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej, orus tal-Verġni Marija, li l-kala f'dalek l-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja taħħa. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Għamad Giuseppi kom missira lina l-koll. Biex nafriq tal-ħajja, għalana l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ, ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob San għalina. George Preka, Itlob għalina. Beato Nacio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-allalina. Tijak. Tini tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tijak, nħossu vera pretinna l-fidwa tijak, teħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-mqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, Bert l-glors taħħa fis-sema, bek l-isem ta' Marija Verġni Uom, bek San Giuseppe Parus Kassissimu taħħa, bek Alla Franġli l-qaddisin kollha tiegħu.